Merħba. Fisem l-Università ta' Malta, jiena Anabel Sant li ser nigradwa mill-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy. U jiena Jordan Lee Gauci li ser nigradwa mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni. Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Ratti l-Ħajr f'jum il-gradwazzjoni. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' ringrazzjament, nilqaw fostna l-President ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Vella. Nirringrazzjaw lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles Cicluna li ġentilment oġbu jilqana f'dan il-konkatedral u jippresidi ċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Nilqa' lilek rettur, proretturi, il-korp akademiku u fl-aħħar mhux l-inqas nilqa' lilkom sħabi gradwati fil-livell postgraduate tas-sena 2020. Illum qegħdin hawn biex kemm bħala individwi kif ukoll bħala grupp ta' gradwati mill-Università ta' Malta li ringrazzjaw lil Mulej tal-għajnuna li tagħna f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna. F'ġurnata ta' ċelebrazzjoni niftakru wkoll fl-istudenti u l-istaff li m'għadhomx magħna. Kienu bosta dawk l-esperjenzi, taħlita ta' emozzjonijiet differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk għal din l-Ewkaristija ta' Ratti l-Ħajr. Għalhekk ejjew flimkien ninaqdu quddiem il-Mulej biex nirringrazzjawh ta' din is-suċċess li ksibna, ta' kull m'għamel magħna matul dawn is-snin u biex ikun dejjem magħna fil-vjaġġ li kull wieħed u waħda minnha msejħin għalih. We would like to add a hearty welcome to our English-speaking graduate colleagues. Welcome to the celebration of Thanksgiving on the much-awaited day of our graduation. Today may be considered as the link between 2 points in our life of one continuous journey. May we take the opportunity to celebrate all we have achieved till now and thank God for this, and also seek His guidance for the path ahead. L-ewwel qari ser jinqara minn Mirana Aġus Silvio li ser tigradwa mill-Fakultà tal-Edukazzjoni. Is-salm ser jinqara minn Joe Cappello li ser jiggradwa mill-Fakultà tal-Arti. Il-Vanġelu ser jixxandar mid-Djaknu Reverend Jean-Claude Attard. It-talbit tal-komunità ser jitressqu quddiem il-Mulej f'isimna minn James Camilleri mill-Fakultà tal-Liġi, Stefania Fenek mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà, Glorien Camilleri mill-Fakultà tax-Xjenza, Anthony Kassar mill-Fakultà tal-Midja u Xjenzi, Josette Ċiberras mill-Fakultà tat-Teoloġija u Giulia Zammit mill-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija. L-offerti ser jittellaw f'isimna minn Paul Vassallo li ser jiggradwa mill-Istitut tal-Enerġija Sostenibbli, Melanie Vassallo mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni, Marija Spiteri mill-Fakultà tal-Inġinerija u Luke Spiteri mill-Fakultà tax-Xjenza. It-talba ta' wara t-tqarbin ser tintalab minn Thomas Grixti mill-Fakultà tal-Kirurgija Dentali. Il-mużika ta' din l-Ewkaristija qed tkun animata mill-kor u l-orgni taħt id-direzzjoni tal-Professur Michael Laus. Inħeġġukom biex flimkien nipparteċipaw bisħieħ f'din ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Ħares Mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna nitrasnu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġelu għat tnissel u timbet u tagħti ż-żerrija għal min jiżra u l-ħobs il min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel, il-kelma tal-mulej. Ir-rodzu ħar lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħannollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ngħidu flimkien? Il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jeddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ngħidu flimkien, il-mulej jeħles mill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lej il-ġusti u widnejh miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Ngħidu flimkien, jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lej dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn minn għalihom li iktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela jitolbu hekk: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denji. Għax jekk intom taħfru lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom l-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Meta Ġesu jitkellem fuq Alla, anke f'dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna, jippreferi juża l-kelma missier. Missierkom jaf x'teħtieġu. Jekk intom
taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom. Missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Missierkom. Jalla il-kol kemm aħna għandna toma tajba meta nisimgħu il-kelma missier. Forsi mhux dejjem huwa l-każ. Imma nifhmu li l-paternità naturali u kull tip ta' paternità oħra hija sejħa biex dak li jkun jieħu responsabbiltà imma fl-istess ħin jagħti libertà. Il-Papa Franġisku għamel riflessjoni sbieħ dwar il-paternità meta tkellem fuq San Giuseppe li ma kienx missier naturali ta' Ġesu, imma kien imsejjaħ juża paternità legali fil-familja ta' Nazaret ta' ismu u Ġesu kien magħruf bħala bin il-Mastru Daxxa, bin Giuseppi il-Mastru Daxxa ta' Nazaret. U Giuseppi għallimna kif tkun missier, il-missier jgħid il-Papa Franġisku huwa dak li jagħti każ u jieħu kura. Nixtieqkom intom u tiggradwaw ittemmu fażi oħra tal-istudji u l-ispeċjalizzazzjoni tagħkom li fil-konfront tagħkom infuskom, tas-soċjetà, tal-klijenti li għad tkunu ta' servizz għalihom, intom tadottaw l-istil ta' paternità li tieħu ħsieb, tindokra u fl-istess ħin tagħti dinjità u libertà. Għax hemm paternità li ssir possessiva, il-missier li jipprova jerġa' jgħix ħajtu fit-tifel jew fit-tifla u jipproġetta mhux biss il-ħolm tiegħu imma kultant ukoll ir-rabja u l-frustrazzjoni tiegħu fuq uliedu. Il-Papa jinsisti li l-paternità matura u dan huwa proċess li jrid iż-żmien u l-paċenzja magħna nfusna fuqna nfusna hija xi ħaġa li ġal lil dak li jkun lill-ulied naturali jew inkella li huma fdati fidejna. Lil kull persuna fdata fidejna tagħtiha l-opportunità li tikber, tifjorixxi bid-doni li għandha f'ambjent ta' libertà, f'ambjent ta' għoża, f'ambjent ta' mħabba. Meta għallimna nitolbu, għallimna nduru lejn Alla bħala familja, mhux bħala individwi. U lil Alla ngħidulu missierna. Hemm ħafna erf f'din l-għażla ta' Ġesu. Għax it-tentazzjoni tagħna hija li ngħixu ħajjitna b'tip ta' individwaliżmu sfrenat li fih jiena moqdi kulħadd. Jiena nixtieq nistedinkom biex fil-ħajja professjonali tagħkom intom ikollkom dejjem bħala għan prinċipali l-għoża tal-ġid komuni. Għaliex waqt li qed tieħu ħsieb ħaddieħor qed tieħu ħsieb ukoll lilek innifsek. Imma jekk minn għalik se tieħu ħsieb lilek innifsek biss, tispiċċa faqar kbir, delużjoni enormi. U jekk nagħmlu hekk, minflok inkattru l-ferħ, il-benesseri, is-saħħa ta' xulxin, inkisru lil xulxin. Missierna. Din il-kelma li mhux biss tindika l-paternità ta' Alla fuqna, imma l-fatt li aħna aħwa, li aħna responsabbli ta' xulxin. Intom qegħdin tigradwaw f'kuntest partikolari fejn dawn l-ideali ta' umanità huma mkissra mill-barbarja
u l-aggressjoni tal-ftit. Li għax minn għalihom għandhom il-poter, għandhom l-arroganza biżżejjed jifmu jew jaħsbu li jistgħu jiddeċidu min għandu dritt jgħix u min għandu dritt imut, min għandu dritt għas-saqaf fuq rasu, min għandu dritt ikollu pajjiżu sovran u demokratiku. Intom ma tistgħux tigradwaw f'bozza. Intom qegħdin tigradwaw f'dan il-kuntest, f'dan ix-xenarju meskin li umiljana bħala razza umana, li ħamrinna wiċċna. Ta' min nistaqsu kif wasalna l da kollu? Kif maħniex kapaċi nitalmu mit-traġedji tas-seklu li għadda u nirrepetuhom b'impunità f'pajjiżna, fl-Ewropa u fid-dinja. Intom responsabbli wkoll. Intom responsabbli. Tgħidux il-futur, illum, li ma atteġġjament se jkollkom. Intom u tieħdu responsabiltajiet li se tagħtikom is-soċjetà u tużaw ir-rikonixximent li ngħatatkom tax-xogħol tagħkom għas-servizz ta' ħaddieħor. Temmnu tassew li meta aħna nindirizzaw il-Alla missierna qegħdin nimpenjaw ruħna li ngħixu ta' aħwa, li qudiemu ma nidrux weħidna imma mtaqlin u mfarġin b'dak li nkunu għamilna lil xulxin. Jekk l-università, l-alma mater tagħkom, mhix kapaċi tnissel fikom dan is-sens ta' responsabilità għas-soċjetà u għad-dinja, allura tkun falliet. Imma jien għandi t-tama li dak kollu li rċivejtu mill-alma mater mhuwiex biss titlu akademiku li jkun sabiħ fuq xi CV jew xi karta sabiħa li tagħmilha fi gwarniċ u ddendilha biex tidher u timpressjona. Imma tagħtkom formazzjoni li tmulli l-hemm mill-aspett akademiku, formazzjoni tal-qalb u tal-kapaċità tagħkom li tkunu messaġġiera ta' umanità mhux tal-barbarja, ta' ċiviltà, mhux ta' ideoloġija errida. Intom qegħdin tiggradwaw mingħajr ma tridu għax ma żilniex aħna dal-kuntest f'dan il-kuntest. U l-graduation tagħkom tkun ukoll messaġġ ta' tama. Għandna nies li investew il-ħin, ir-riżorsi, id-dedikazzjoni bħala komunità, studenti, fakultajiet, staff, amministrazzjoni. Ir-riżultat irid ikun progress fl-umanità. Inkella inkunu qegħdin naħlu żmien. Waqt li nawguralkom nixtieqkom u dan l-aħħar ħsieb tiegħi li fuq l-insistenza ta' Ġesu nifmu li aħna midjunin ma' Alla x'nonqsu kontinwament. Irridu nitalmu naqsmu l-maħfra ma' xulxin u bejnietna. It-talba li għallimna iktajt. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U jinsisti l-mulej, jekk intom taħfru l-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma ta' Ġesu hija ċara. Aħna
induru lejn Alla u ngħidulu missierna u kontinwament nimpenjaw ruħna inkunu strumenti ta' rikonċiljazzjoni, strumenti ta' fejqan, strumenti ta' ġustizzja, ta' żbuħija, ta' armonija, ta' dak kollu li jagħmel iċ-ċiviltà umana tassew dak li għandha tkun u dak li nixtiequ għalkoll. Waqt li nawguralkom ejjew nitolbu għal poplu Ukrajin. Illum nagħmlu att ta' solidarjetà ma' tant studenti universitarji fl-Ukrajina li ma jistgħux ikomplu l-istudji tagħhom. Li qegħdin forsi jiddefendu s-sovranità ta' pajjiżhom u jmutu. Mingħajr ma ninsew ukoll iż-żgħażagħ Russi mibgħuta għal qtil b'ċiniżmu u b'kefrija kbira. Anke dawk ħajjithom meqruda mill-għażliet żbaljati ta' min suppost jaf aħjar. Aħna qegħdin fuq ix-xenarju tal-ġnus maquda li fid-DNA tagħha suppost kellha min tgħallem wara t-tieni gwerra dinjija u sar garanti tal-paċi tad-dinja. Illum bil-vito ta' daw il-kbar li suppost jagħtuna eżempju, deċiżjonijiet importanti ma jistgħux jittieħdu meta jkunu huma l-aggressuri. Ara fiex ġabitna d-dinja ostaġġ ta' deċiżjonijiet anakronistiċi. U aħna li aħna pajjiż żgħar u nafu x'jiġifieri tkun assedjat u umiljat, irridu nirreaġixxu bis-solidarjetà tagħna. U nistaqsu lilna nfusna, aħna kompliċi ma' min bil-prepotenza tiegħu jaħseb li l-flus u l-poter huwa kollox? Ir-risposta fidejkom. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej missierna li hu fis-smewwiet. Mulej nitolbuk tigwida lilna gradwati ngħixu l-pass li jmiss bżelu lejn il-moralità u biex nużaw l-erf li ksibna bl-istudju tagħna għal ġid ta' ħaddieħor. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu għall-Ukreni kollha, mod speċjali dawk li ntlaqtu direttament mill-gwerra, għejn lil mexxejja involuti biex ifittxu l-paċi qabel gwadan personali. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Ejna mulej biex nikbru iżjed fl-empatija lejn ħaddieħor, speċjalment dawk li ma naqblux magħhom, biex inkunu nistgħu ngħinu l-bżonnijiet tagħhom, nuru imħabba lejhom u nifhmu l-problemi u d-tbatijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. For the people around the world who are sacrificing their time and resources for the well-being of others, give them courage and motivation to continue doing so and encourage others to follow their example. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Mulej, għenna biex nżommu l-imħabba u l-verità fiċ-ċentru ta' ħajjitna, biex nħarsu u nittrattaw lil kulħadd
anka lil min iweġġana jew ma jaqbilx magħna b'imħabba fil-waqt li nożru l-verità ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Alla Missier, nitolbuk tipproteġi lil dawk li jixtiequ jkomplu l-edukazzjoni tagħhom iżda minħabba ċ-ċirkustanzi li qegħdin fihom ma jistgħux. Għajnhom jipperswadixxu u nitolbuk sabiex ikollhom opportunitajiet oħra f'ħajjithom biex jersqu lejn l-edukazzjoni li jixtiequ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej til-qalb tagħna. U tagħtina qalb bħal tiegħek li tgħader u taħfer bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalliq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li provdejtilhomna bħala għajnuna bil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja, fil-ħina tiegħek għamel li issa jinbidlu f'għajnuna lina għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, rat-il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawn il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jissoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu paċi li xuxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tijek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifeha.
Lord Jesus, teach me to be generous. Teach me to serve as you deserve, to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to labor and not to seek to rest, to give of myself and not ask for a reward, except the reward of knowing that I am doing your will. Nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqarbilna, rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu.